Dak li ħafna jużaw bħala skuża għal mawra sa' għawdex fit-tmiem il-ġimgħa tnieda uffiċjalment tul il-jum tal-ħamis. Iżda din is-sena mhux se jkunu biss il-karnival spontanju fin-nadur jew is-satira fil-kostumi li se jattiraw il-persuni, dan għaliex għall-ewwel darba l-karnival ta' Għawdex se jikkonsisti wkoll f'żewġ wirjiet ta' arti viżiva, statwetti folkloristiċi marbuta mal-karnival sa mill-bidu tiegħu fi żmien il-Kavallieri li se tittella fiċ-Ċentru Kulturali taċ-Ċittadella, kif ukoll esebizzjoni ta' posters oriġinali fix-Xewkija. Il-Ministru Anton Refalo qal li l-Karnival ta' Għawdex qiegħed kull ma jmur isir avveniment kulturali kbir fejn fl-aħħar edizzjoni tiegħu fl-2016 laqa' 43,000 passiġġier Malti u barrani. Din is-sena il-Karnival se jkun hemm mirjorament għas-sena l-oħra, għandek iktar irħula illi sejrin jieħdu sehem all naħseb li dar karnival se jkun ukoll storja ta' suċċess għall-Gżira Awċija. Il-Ministru żied jgħid ukoll li ħidmet il-Ministeru għal din il-festa tan-nies qed issir biex tinżamm ħajja tradizzjoni li bdiet sekli ilu u fuq kollox tersa iktar viċin tal-pubbliku bħala wirt storiku u kulturali tal-Gżejjer Maltin. Fuq kollox il-Karnival huwa avveniment tajjeb biex jattira t-turisti fi żmien batut għal dan il-qasam minħabba l-maltemp. Stħarriġ li jagħmel one.com.mt ikkonferma li mal-ftuħ tas-separju tal-Karnival ta' Għawdex ħafna mill-lokali u farmhouses ma fadlilhomx post f'din tmiem il-ġimgħa, tpattija siwja għal xhur osra ta' domanda żgħira ta' turisti fix-xhur li għaddew.